We three kings of Orient are bearing gifts with rivers afar, field and fountain, moor and mountain, following yonder star. Born a king on Bethlehem's plain, gold I bring to crown him again. King forever, seizing heaven, over us all to reign. Oh, star of wonder, star of light, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Frankincense to offer have I, incense stones a deity nigh, prayer and praising, voices raising, worshipping God on high. Oh, star of wonder, star of light, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Here is mine, its bitter perfume breathes a life of gathering gloom, sorrowing, sighing, bleeding, dying, sealed in the stone-cold tomb. Glorious now, behold him arise, King and God and sacrifice. Alleluia, alleluia, sounds through the earth and skies. Oh, star of wonder, star of light, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla il-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ejjew nidħlu fil-preżenza ta' Alla. Marija li tmur iżżur lil Eliżabetta u hemmhekk jitwassal il-ferħ tal-Ispiritu ta' Alla. Ejn nitolbu lil Mulej li kull fejn inkunu aħna wkoll inwasslu dan il-ferħ illi l-Ispiritu ta' Alla jwassal. Għadrabi li ma minniex hekk nitolbu maħfra lil Alla. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Mulej ħniena.
u jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna idnu bittana u jwassalna għal ħajja ta' dejjem Amen. nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' it-talb illi aħna l-poplu tiegħek qegħdin nagħmlulek biex kif nifirħu bibnek il-waħdini fil-miġja tiegħu fostna bħala bniedem, hekk ukoll niksbu l-premju tal-ħajja ta' dejjem meta jiġi fis-seta tiegħu ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Għajad bil-ferħ ta' qalbek bint Sion, Iżrael semma leħnek, infex filena u ifraħ b'qalbek kollha bint Ġerusalem. Neħħa il-mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik, keċċa lill-edewwa tiegħek. Is-sultan ta' Iżrael il-mulej u f'nofsok, ma jkollokx aktar ħsara minn xi tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem, tibżax Sion, tħallix idejk jintelqu. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li jsalva. Minħabba fik jitenna bena kbir. Fimħabtu jġeddek, jinfex minħabba fik fajjat ta' ferħ, bħalli kieku f'jum ta' festa. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali, għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej, għannulu għanja ġdida. Flimkien, għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej, għannulu għanja ġdida. Faħru l-mulej bid-daq ta' ċetra, għannulu fuq l-arpa ta' 10 kordi, għannulu għanja ġdida, doqqulu bis-sena u bleħen qawwi. Flimkien, għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej, għannulu għanja ġdida. Imma l-fema tal-mulej tibqa' dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Ħini il-ġens lill-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel bwirtu, flimkien, għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej, għannulu għanja ġdida. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna, fih jinsab il-għena ta' qalbna, fl-isem qaddis tiegħu it-tama tagħna. Flimkien, għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej, għannulu għanja ġdida. O xemx tiela, dija tad-dawl ta' dejjem u xemx tal-ġustizzja, ejja u dawwal lil dawk li jinsabu fit-tlamijiet u d-dell tal-mewt. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret itħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Eliżabetta. Mali Eliżabetta semet lil Marija s-selmilha. It-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta imtliet bl-Ispirtu s-Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet, imbirka inti fost in-nisam u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan il-jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, ma li smajt f'widnejja leħen it-teslima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva ħinja dik li jemnet illi seħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Eliżabetta li edam tesperjenza dak li jallam
għamel magħhom fix-Xjuħita. Issa jkollha din iż-żjara mingħand Marija illi wkoll qiegħda tesperjenza dak illi jagħmel magħha il-mulej. It-tnejn li huma qegħdin bil-mod tagħhom jikkooperaw ma' dak illi Alla jixtieq minnhom u jifhmu u jfehmu lil xulxin dak illi Alla qiegħed jistedinhom jagħmlu fil-ħajja tagħhom. Imma jiġri xi ħaġa kbira malli tidħol Marija għand Eliżabetta, malli Eliżabetta tisma' il-kelma ta' Marija fil-ħajja tagħha, fid-dar tagħha, it-tarbija taqbes bil-fereħ. U hawnhekk għandna l-ewwel pass illi jagħmel Ġwanni illi juri illi hemm il-ħaruf ta' Alla, illi juri li hemm dak illi huwa mistenni. U x'jiġri malli Ġwanni jaqbes bil-ferħ Eliżabetta tintela bl-Ispiritu s-Santu. U tfaħħar lil Marija u tikkonferma lil Marija dak illi kienet semat mingħand l-Anġlu u issa qiegħed iseħħ ġo fija. U dak illi jixħed San Luqa fi kliem sempliċi li forsi ma tantx nifhmuh u Marija baqgħet taħseb fuqha bejna u bejn ruħha biex tikkoopera mar-rieda ta' Alla, issa tikkonfermah Eliżabetta bit-tifħir illi tgħid fuqha. Issa Eliżabetta turija illi iva hija ħinja għaliex qiegħda tagħmel dak illi jixtieq minnha il-mulej. Wara l-istedina li jagħti dan il-qari fil-ħajja tagħna illum. Il-mulej jista' jkun illi lili u lilek jistaqsina nagħmlu affarijiet illi bil-moħħ tagħna mhux bil-fors nifhmuhom. Jista' jkun li l-mulej qiegħed jistaqsik xi ħaġa illi llum qed tara jew impossibbli jew diffiċli ħafna biex tagħmilha. It-tnejn li huma jagħmlu dan il-pass, ifittxu il-xulxin. Marija tmur taqdi, Eliżabetta tinduna b'dak illi hemm qed iseħħ ġewwa Marija u tfaħħal lil Alla. It-tnejn li huma sostnu lil xulxin. Mela fil-mument fejn inti għandek id-diffikultà, fil-mument fejn inti għandek il-problema, sib lil xi ħadd illi jista' jsostnik. Mhux bil-forsi ssib il xi ħadd huwa lest. Dan ix-xi ħadd jista' jkun xi ħadd illi għadu miexi hu wkoll fil-mixja illi jara f'dak li Alla jixtieq minnek. U din il-preżenza li nsostnu l-xulxin jekk nagħmluha biex inwieġbu għar-rieda ta' Alla, itnissel il-preżenza ta' Alla fina bl-Ispirtu illi jagħtina l-qawwa illi nibqgħu mixjin. Jalla fl-aħħar ftit żmien illi fadlinna fl-Avvent nippreparaw luħna b'dan il-mod illi nsostnu l-xulxin biex nagħmlu ir-rieda ta' Alla illi qed jitlob minn kull wieħed u waħda minnha. Ejja issa nitolbu it-talbit tagħna quddiem il-mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin jisimgħu il-leħen tiegħek fil-qalb tagħhom biex inti tagħtihom il-kuraġġ li jwieġbu għar-rieda tiegħek ħalli iva jagħmlu dak li inti qed tistedinhom fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħalli tkun l-istil ta' Marija il-mudell tal-ħajja tagħna, illi tweġiba għal liva li nagħmlu r-rieda tiegħek tkun li aħna nqumu minn fejn qegħdin u nservu lill-oħrajn biex bekk inkunu nistgħu nwettqu verament dak li inti tixtieq minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jalla dan il-qadi illi aħna nagħmlu fil-ħajja tagħna inissel l-Ispirtu tiegħek illi jkompli jħeġġiġna biex inwieġbu iva. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda, għal dawk li hemm fl-isptarijiet, għal dawk li waslu fl-aħħar mumenti tal-ħajja tagħhom.
biex int mulej tkun il-qawwa is-saħħa tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex il-kelma tiegħek, il-maħfra tiegħek, itkompli tixxandar fit-truf l-art kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa mulej dawn it-talbiet li aħna qegħdin inresqu quddiemek u l-ħafna tal-pieħol li għandna moħbi fil-qlub tagħna. Atina dak li aħna neħtieġu għas-salvazzjoni tagħna u dan kollu nitolbulek bl-istess Kristus Sidna. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bislim mulej lejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kont int fil-ħniena tiegħek illi tajt l-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem illi tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien inroddulek il-ħajr bi Kristus Sidna. Lilu ħabru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. Huwa qiegħed jagħtina illi bil-fer nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, Maltaja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-meta kien ser jingħata biex minn raj ħibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġarat il-ħajr, taħli d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid illi jibqa' għal dejjem. Id-demm illi jixxeret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, sa ma tiġi. Għalhekk aħna u namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek il-ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu illi l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph il qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenn għalina l-kol nitolbuk, għati lilna l-kol il-wird tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu is-Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nduru lejn missierna tas-sema u nitolbu it-talba li tagħmel naħwa ta' xulxin. Missierna, illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritin kif fis-sema hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim u nagħtikom islim tiegħi la tħaresx lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek ħatija islimu l-aqda li inti trid fiha, int illi tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kien ismina ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjin aħna l-koll li mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li l-poplu tiegħek isib dejjem ħarsin qawwi f'dawn il-misteri qaddisa li fihom jieħu s-sem u li bit-tieba sħiħa joqgħod taħt is-seta tiegħek ħalli jikseb dejjem iżjed is-salvazzjoni fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom miegħek ukoll. u jberikna Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ id-djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lil familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stani napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEF u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEF qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġel Gabriel ħabbar lil Sittna Marija illi kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek
ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina li inti jomna lik jisma' t-talb tagħna, Ġesu muretajna li tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna jeħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru, meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwaħ kollha speċjalment il dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tielet misteru, meta sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwaħ kollha speċjalment il dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru meta sitna Marija u San Ġosepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-missieru lill-liben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu mweret għajna rid tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi ħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwaħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-missieru lill-liben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu l-twetajna li tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi ħfirna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwaħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, stima lik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħelwa u tamatana stima lik, lek ngħidu għaliex aħna trufnati u li teva, lek nitniedu aħna li nikbu nolf f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawn l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema u għal-bżonnijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-missieru lill-liben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju.
Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem, Amen. mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qajt talb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Omm Alla, itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu s-Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, il-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-terfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna il-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pizzani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi ta' Alla. itolbu l-Alla għalina.
Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk illi nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossnu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu is-Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Ġusepp arus kastissimu tagħha, imbierek Alla fil-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.